Laqant ma jaqtaw xejn fil-lokalitajiet mar-residenti mill-kamp tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg din id-darba f'Marsa Xnok, Lisna u l-Gargur fejn sema lir-residenti u d-diffikultajiet li jgħaddu minnhom ta' kuljum. Fil-lokalità ta' Marsa Xnok, Bernard Gregg fakkar li l-Partit Nazzjonalista dejjem emmen fir-raħħal għall-bdiewa u s-sajjieda u bl-istess mod se jibqa' jaħdem favorik. Aħna nemmnu fil-ħiliet tal-Malti, aħna nemmnu fil-ħiliet tal-bdiewa, tar-raħħala u tas-sajjieda. U aħna konsapevoli mill-isfidi illi għandhom dawn it-tlet setturi. Ħaddieħor ħallihom jimxu għal rashom. Aħna se nkunu qegħdin nagħtuhom appoġġ sħiħ kif dejjem għamilna. Fi żjara li saret f'Lisla l-kap tal-Partit Nazzjonalista wiegħed li se tkompli ħidma favur iż-żgħażagħ sabiex jikbru l-orizzonti tagħhom mhux biss f'pajjiżna iżda anke barra minn xtutna. L-żgħażagħ aħna narawhom bħala dawk il-persuni li jistgħu jkomplu jimirħu, jistgħu jkomplu joħolmu u jwettqu dak il-ħolm tagħhom. Żgur illi f'Malta il-Partit Nazzjonalista ta' opportunitajiet kbar liż-żgħażagħ. Imma ta' opportunitajiet ikbar meta daħħal lil Malta membru sħiħ tal-Unjoni Ewropea. Int żagħżugħ, inti żagħżugħa, illum tista' tmur f'kull pajjiż Ewropew bis-saħħa tal-fatt illi aħna membri sħaħ. Tista' tistudja, tista' taħdem, tista' tinvesti, tista' tkompli twessa l-orizzonti tiegħek. U fil-Gargur issemmiet bi prominenza l-importanza li kull individu jivvota fit-8 ta' Ġunju sabiex jitwassal messaġġ ċar. Fit-8 ta' Ġunju oħroġ ivvota. Għandna bżonn il-vot tiegħek. Bil-vot tiegħek tkun qiegħed tagħti fiduċja u appoġġ il-ħidma tagħna għalik u għall-leżiż tiegħek. Preżenti għal dawn iż-żjarat kien hemm għadd ta' deputati, kunsilliera u kandidati tal-Parlament Ewropew u tal-Kunsilli Lokali.